Stennew fuq ix-xwiek għal 5 xhur biex iġibu lit-tfal li adottaw mill-Indja u issa il-koppja Mariello u Louise Spiteri għandhom il-familja li dejjem xtaqu wara dak li sejħu bħala vjaġġ ta' emozzjonijiet kbar. Il-koppja u ż-żewġ iliedhom Sipun u Ġaga issa jinsabu f'darhom f'Malta u ma' One News esprimew apprezzament kbir għall-mod kif il-Kummissjoni Għolja Maltija fl-Indja ħadet ħsiebhom tul dan il-vjaġġ. And they made sure that everybody was taken well cared of. Nixtaq ngħid l-ambaxxatur made us proud to be Maltese, jiġifieri. Għalija vera bniedem iddedikat u apparti minn hekk, jiġifieri he made sure that we were safe, etc. Minn dejjem kien disponibbli kemm qabel tlaqna, jiġifieri, u anke meta konna hemmhekk u anke waqt il-vjaġġ pratikament sakemm wasalna d-dar bqajna in contact. Kien Deċembru meta il-koppja ingħatat l-aħbar li dawn iż-żewġ titfal kienu se jkunu tagħhom. L-ewwel kien hemm mixu biex nitqgħu irridu nkunu mlaqma bil-COVID vaccines. Wara li għaddejna dan il-proċess u konna ħanitilgħu f'Marzu, il-mara ħarġet positive less than 24 hours qabel ma tlaqna għall-Indja. Wara li l-koppja segwit perjodu ta' kwarantina bdew ifeġġu aħbarijiet xejn sbieħ dwar is-sitwazzjoni tal-pandemija fl-Indja. U dik kienet it-tielet darba li ma konna nista' nitilgħu. Mbagħad at one point, ġifieri, mela dawn il-news beda jaslilna Monday. Fl-aħħar ġifieri Thursday we made the decision u minn Thursday għal Friday tlajna. Ma stajniex ma nistaqsux kif ħassewhom meta sa fl-aħħar l-erba' li huma iltaqgħu. Seb kollha konna Emozzjonijiet kbar. Emozzjonijiet kbar. Emozzjonijiet li inti tlaqt minn post jew qed tibda avventura ġdida. Ngħid għalija jien avventura li issa ġifieri ħafna nies jikkonsidraw li kienu għaddew minnha meta kienu 20 u 30, ġifieri, jiena ħafna kbar minn hekk. Huma kellhom esperjenzi anke ġifieri nista' ngħidlek min kien jieħu ħsiebhom b'kew meta tlaqna minn hemmhekk. Il-missier temm jgħid kif minkejja li issa l-familja se tibda kapitlu ġdid it-timbru tal-COVID-19 u s-sitwazzjoni devastanti li ġab lill-Indja fiha se tibqa' f'moħħhom. Li tkun ġej minn hemm u tesperjenza u tara pajjiż li qiegħed fuq arkubte naħseb jekk mhux completely flatted out. Huwa xi ħaġa li wieħed timpressjonah u tibqa' timbru għalik għal omru.